Merħba, jiena Sara. Illum ser naqralkom L-Apprentist tas-Saħħar, miktub minn Viktor Fenech, illustrat minn Matt Stroud. Kien hemm darba f'pajjiż il-bogħod saħħar xieħ li kellu miegħu tifel bħala apprentist. Xogħol it-tifel kien li jaqdih, inaddaflu u fl-istess ħin jitgħallem l-arti tal-maġija. Dawn kienu joqogħdu f'dar stramba ftar fil-bosk, biswit qadira kbira li kienet tirċievi l-ilma mill-muntanji. It-tifel kien joqgħod attent ħafna għal dak li kien jgħidlu xwejjaħ. Ix-xogħol li inqas għal qalbu kien it-tindif tad-dar, imma kien joqgħod attent u jiżbarazza l-oġġetti tal-maġija li s-saħħar kien ikun lest minnhom. Dawn l-oġġetti kienu jikkonsistu f'tubi tal-ħġieġ, vażetti ta' kull daqs u għamla, u forma ta' spiritiera li biha s-saħħar kien isaħħan diversi spiriti biex it-taħlita ssir maġika. It-tifel ma kienx jiddejjaq jagħmel dan ix-xogħol, għax sakemm inaddaf u jpoġġi kollox f'postu, jkun qed jirrevedi f'moħħu dak li jkun qed iwettaq is-saħħar. Il-librerija tal-manuskritti mimlijin nerv u maġija ma kinux idejquh, anzi, u jpoġġihom f'posthom kien jiftaħ xi wieħed minnhom u jipprova jifhmu. Imma t-tindif tad-dar kien idejqu sal-ponta ta' mnieħru. Aktar u aktar il-ħasil tal-art miksija b'ċangaturi ħorox, suwed u bojot. Iva, il-ħasil tal-art kien idejqu għatih. Mela, għodwa waħda, is-saħħar kellu jmur saraħal ftit il-bod biex jixtri xi apparat li kellu u kien qdiemlu. Ir-raħal kien il-bogħod ftit mhux ħażin u s-saħħar ma kienx mistenni lura qabel filgħaxija. It-tifel feraħ mhux ftit, nofs ta' nar waħdu u min jaf kemm l-apparat kien se jbabas biex jipprova jagħmel xi waħda mill-maġiji tas-saħħar. Imma ġara li l-aħħar kliem li qalu s-saħħar qabel telaq kienet din it-twissija. Ara, li x'ħin niġi lura insib id-dar nadifa minn kollox. Dan ifisser li trid tnaddaf l-apparat kollu bħas-soltu, imma fuq kollox trid taħsel l-art. Meta niġi lura, irrid insib kull imkien nadif. Ma kienx qalbu ħażina sal-aħħar is-saħħar, imma kien jinsisti fuq il-qalbu minkejja li hu stess ma kienx daqstant galbat. Jekk tassew trid titgħallem il-maġija, kien sikwiet jgħidlu lit-tifel, trid tieħu ħsieb l-apparat, inkella meta tridu ma jaqdikx. U din l-istikka maġika ara fejn qiegħda, din kollox ibni, din u l-kodba. Dak il-ħin stess ġabar ktieb minn fuq il-mejda u mar ipoġġih ħdejn l-oħrajn f'librerija qadima se taqa' u ma taqax bil-pis ta' dawk il-kodba kollha. Ismani żgħir, widdeb lit-tifel. F'dawn il-kodba hemm l-erf kollu tad-dinja. Fihom issib is-soluzzjoni ta' kollox, imma lissa mhumiex għalik. Baqalek ħafna xi tgħallem qabel tista' tifhimhom dawn il-ħbieb prezzjużi. L-apprentist bissem jara ħimellisom b'imħabba kbira. Is-saħħar kien bniedem twil u rqajjaq. Araj minn quddiem u b'xaru ta' wara imdendel fuq daru. Rari kont tarah jitħaq, imma daqstant rari tarah jirrabja. It-tifel ħares lejhu għaraf li dawn l-aħħar kelmiet tas-saħħar ried isegwihom mill-aħjar li jista'. Imbagħad is-saħħar rikeb il-ħmara u rħiela għalhom it-triq. Hekk kif eb qalb is-siġar tal-bosk, it-tifel beda x-xogħol li kien ordnat jagħmel. Tgħidx kemm xtaq iferra l-likwidu ħodor u kuħol fil-pipetta l-kbira, kif kien ra li mgħallem jagħmel bosta drabi qabel ma jfexfixhom u jibda ħireġ minnhom duħħan gris u riħa stramba. Anke l-kelmiet maġiċi tas-saħħar baqa' jiftakar, abrakadabra, xi wagu, xi żum. Imma f'daqqa waħda moħħu qallu biex l-ewwel ilesti l-ordnijiet li taħsidu u wara jista' jesperimenta kemm irid. Basta jerġa' jagħmel kollox f'postu nadif. U, naturalment, jibqa' jiftakar il-kelmiet abrakadabra, xi wagu, xi żum. Għal dan il-għan, it-tifel ħareġ li xkupa mir-rokna ta' wara l-bieb, kif ukoll żewġ bramel biex jimlihom bl-ilma mill-għadira biswit id-dar. Barmil biex jaħsel u barmil biex ilaħlaħ, hekk kif kien għalmu s-saħħar. F'daqqa waħda, ftakar li darba kien ra li mgħallem jordna l-xkupa biex tnaddaflu l-kamra
Kull ma kien qalilha kien xkupa da xkup. U bis-saħħa ta' din il-kelma li xkupa kienet dit tiknes il-kamra tal-esperimenti. It-tifel ftakar ukoll x'kienet il-kelma li sidu kien qalilha u ddeċieda jipprova. Kif taħsbu li se tkompli din l-istorja? Saħħa